Is-serħan il-moħħ li pajjiżna miexi fid-direzzjoni t-tajba. Huwa dak li ħdimna lih fl-aħħar 12-il xahar. Huwa dak li se nibqgħu niggarantixxu fiż-żmien li ġej. Huwa għan li naħdmu għalih u nilħquh bħala poplu wieħed flimkien. Ridna li wara sfida tant kbira bħall-pandemija, il-familji mhux biss ikunu jistgħu jippjanaw is-sena li ġejja, iżda wkoll il-futur. Dan ġewwa pajjiż li fih jinħolqu opportunitajiet ġodda, għat-tfal u żgħażagħ tagħna, u fejn jikber is-sosten lill-pensjonanti u dawk l-aktar fil-bżonn. Biex nilħqu dawn l-għanijiet, pajjiżna għandu pjan imġedded. Pjan magħżul minnkom aktar kmieni din is-sena fl-aktar proċess demokratiku b'saħħtu u miftuħ. Dak ta' elezzjoni ġenerali. L-għażla tagħkom ma kienx biss dwar partit jew ieħor, iżda kienet għażla dwar x'ġejjin itridu għall-pajjiżna. Għażiltu programm ta' ħidma b'elf proposta biex nibnu futur sabiħ flimkien. Xejn ma jiġi minn għall-isfidi, iżda urejna għal darba wara l-oħra li bħala pajjiż kapaċi nafu l-mument u ndawru l-isfidi f'opportunità. Fil-waqt li qatt ma pruvajna nċekknu dak li qed jiġri barra pajjiżna, qatt ma ġejna quddiemkom biex naqtawlkom qalbkom. Fil-kuntest globali li qed nixu fih, f'Malta komplejna nieħdu deċiżjonijiet ħalli nagħtukom il-mezz li tkomplu tagħmlu kuraġġ. Għax grazzi għal ħidma tagħkom se nibqgħu lkoll mexjin il-quddiem. Din is-sena kien tassew importanti wkoll li ksibna l-fiduċja li jerġajna ġejna lura l-normalità sħiħa. Fil-fatt, kellna f'dawn l-aħħar ġimgħat konferma wara oħra ta' kemm pajjiżna rkupra malajr u kemm ir-riżultati ekonomiċi li qed niksbu huma fost l-aqwa. Rapporti ta' istituzzjonijiet internazzjonali u indipendenti li jagħtu konferma li qed inħadmu ekonomija b'saħħitha li fuqha nkomplu ngħinu lill-familji bżidiet bħal dawk fiċ-children's allowance, l-anzjani bżidiet fil-pensjonijiet, lill-first time buyers botijiet ġodda u lill-aktar vulnerabbli b'inizjattivi maħsuba apposta. It-tkabbir ekonomiku qed nużawh biex kull min jgħix f'dan il-pajjiż ikun jista' jgħix aħjar f'soċjetà li tħobb u f'pajjiż isbaħ li jaraf jagħti kwalità ta' ħajja mill-aqwa. Għalhekk nisħaq il-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna irid ikun akkumpanjat minn progress soċjali u aktar drittijiet ċivili. Ikollna soċjetà b'saħħitha jekk tkompli bir-riformi biex toħloq ġustizzja, għax il-kwalità tal-ħajja mhix biss dħul finanzjarju aħjar. L-2023 titkun ukoll is-sena fejn tarana nkomplu bidliet soċjali b'saħħithom li jibnu fuq dak li għamilna fl-aħħar snin. Nemmen li wasal il-mument li s-soċjetà tagħna tibgħat messaġġ iktar b'saħħtu favur il-ħarsien tal-mara. Issa li għandna l-akbar rappreżentanza femminili fejn jittieħdu d-deċiżjonijiet, huwa kruċjali li nagħmlu l-akbar qabżal quddiem fid-drittijiet tan-nisa. Dejjem emmint li l-fatt li tant aktar nisa llum daħlu fid-dinja tax-xogħol kellu jkun il-bażi biex ikollhom ħelsien ikbar fuq sma oħra. Iżda, sfortunatament, bqajna nisimgħu wis realtajiet ta' nisa li jbagħtu fis-skiet propju għax huma nisa. U fil-waqt li s-sibmin jgħidlek li se jibqa' jkollok każi fejn is-sistema tidher li falliet, ikun ta' qajpa lina jekk ma naħdmux biex kull tifla f'dan il-pajjiż ikollha s-serħan il-moħħ ta' soċjetà li verament titħarisha. L-drittijiet ma jkunux biss fuq il-karta, imma li jkun hemm ir-rieda u r-riżorsi biex jitħarsu. Meta nitkellmu fuq l-ugwaljanza, meta ninsistu kontra l-vjolenza domestika, meta nisħqu fuq il-bżonn li kull mara nħarsula ħajjita u saħħita, qed nitkellmu dwar il-kwalità tal-ħajja ta' bintek, ta' ommok jew oħtok. Dawn mhux teoriji, dawn huma l-esperjenzi diretti tal-eżes tagħna fil-ħajja ta' kuljum. Sfortunatament, erġajna ddejna minn ċerti esperjenzi koroħ li kiddewni fuq livell personali, kemm bħala missier, kif ukoll bħala politiku. Ebda riforma mis se tiġi biqbil assolut. Qatt ma ċaqlaqna l-affarijiet u ma qamitx diskussjoni. Ngħid l-Alla ħares mhux hekk. Għaliex hija minn dik l-istess diskussjoni li noħorġu bl-aqwa żliet bħala pajjiż wieħed u maqut mingħajr klim kattiv jew li jifred. Għażla waħda biss m'għandux ikun hemm
dik li naċċettaw l-status quo, jew ninħbew mir-realtajiet taqs li kiku ma jeżistux. Għaliex, meta nażlu li nibżgħu mill-bidla, anke bl-iskuża li l-maġġoranza komda kif inhi, inkunu qed ninjoraw lil dawk li ilhom ibatu u li bil-mod il-mod qed jitilfu t-tama. U dik mhux xi ħaġa li rridu naċċettaw. Daqs tant ieħor, ma rridux naċċettaw l-status quo fis-settur ambjentali. Din is-sena tajna sinjali ċari ta' prijoritajiet ġodda. Ħadna deċiżjoni fl-ewwel mitjum ta' gvern ġdid biex medda ta' R2DZ fidżonqor nipproteġuha. Rajna li l-ħondo jiġi salvat u liberajna spazji oħra biex fuqhom isiru proġetti li jitgawdew mill-familji. Ifisserla minna biżejjed? Da żgur li le. Għalhekk fix-xhur li ġejjin din il-ħidma tittieħu forma aktar maġla biex ikollna l-bażi b'saħħitha għal aktar proġetti ambizzjużi. Konvint li naslu għax għandi fiduċja f'pajjiżna. U mhux aħna biss għandna fiduċja f'pajjiżna, pajjiżi oħra għandhom fiduċja f'pajjiżna. Se nibdew inservu fuq il-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda. Se nġibu f'pajjiżna s-sena d-dieħla summit li jiġbor fih il-pajjiżi kollha tan-naħa ta' isfel tal-Unjoni Ewropea. Ingħatajna ċertifikat mill-FETIF għar-riformi li għamilna. Dawn huma kollha sinjali b'saħħithom ta' kemm pajjiżna miexi fid-direzzjoni t-tajba. Huwa fuq dawn is-sinjali li rridu nidħlu għas-sena l-ġdida b'ottimiżmu u entużjażmu. Fuq kollox, bis-serħan il-moħħ li għawdex u Malta għandhom ġejjieni sabiħ fejn flimkien nassiguraw kwalità ta' ħajja ħjar. F'ismi, f'isem Lidja u Giorgia May u f'isem il-Gvern nawgura lilkom kollha sena mill-aqwa.